Bis-sentenza li ngħatat mill-qorti inħolqot kriżi kostituzzjonali għax hekk il-Prim Ministru huwa kompliċi f'dan id-deal ta' tliet starijiet ma jistax jieħu passi kontra tiegħu innifsu u għalhekk dan jista' jwassal biex il-flus qatt ma jintraddu lura lill-poplu Malti. Hekk sar deputat nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jieħu sehem fil-programm Opinjoni li xandar il-ġimgħa minn quddiem Kastilja. B'din is-sentenza qed tinħoloq, it's in the making, a constitutional crisis. Għalfejn. Għax jekk il-Prim Ministru nnifsu, jekk l-Avukat Ġenerali innifsu huwa f'kompliċità ħanuża klim tal-qorti ta' Emil Dolus. Emil Dolus. Allora min irid jieħu l-passi? Il-Prim Ministru kontra tiegħu innifsu? L-Avukat Ġenerali kontra tiegħu innifsu? Ġifieri, sissa, u din qed ngħidha b'responsabilta kbira. Sissa qed nikkonsidraw ir-rebħa ta' tliet sptarijiet lura, il-fatt li hemm il-frodi fit tliet istanzi, il-parti politika ta' responsabilità. Immissa jekk aħna nibdew nifmu and we'll let the judgment sink. Mela ħanet ngħidu għax ara fiex qegħdin ta' il-Prim Ministru, il-Gvern irid iġib il-flus lura. Imma l-Gvern kompliċi. Adrian Delija qal li dan id-deal skandaluż huwa pjaga u tradiment għall poplu kollu. Mhux l-ikbar frodi biss, issa il-pjaga dan it-tradiment tal-poplu Malti għad irid ikollu konsegwenzi kbar sfortunatament fuq il-pajjiż u allura sfortunatament fuq il-poplu għax ma jistax ikun li din tispiċċaw. Min-naħa tiegħu il-President tal-MAM Martin Balzan reġa' konferma kemm minn dak li wedu Stewart ma sar assolutament xejn fejn il-flus li suppost intużaw biex isir titjib fl-isptar intużaw x'imkien ieħor. Għandna sitwali mhumiex denji li jissejħu sptar, il-standards ta' privatezza m'hemmx spazju bejn pazjent u ieħor, twieqi m'hemmx. Dawl m'hemmx, fejn ħaslu l-pazjenti xawers u ritinies, m'hemmx. L-opinjonista George Vital Zammit fakkar kif lura fl-2020 kienet saret mozzjoni mill-oppożizzjoni fejn l-isptarijiet setgħu jittieħdu lura, iżda l-Gvern baqa' jwebbes rasu. L-oppożizzjoni dak iż-żmien tagħtu way out. U minħabba jien nemmen politika ta' pika, però minħabba wkoll għaliex Dr. Muscat il-bieraħ semma l-kelma vested interests. Min jafal min kien qed jirreferi vested interests. U jiena nemmen li minħabba vested interests il-Prim Ministru Robert Abela dil-mozzjoni ma setax jaċċetta għaliex dak id-deal kellu jibqa' dej. Fl-istess programm Kurt Sansoni qal li sentenz tal-Qorti tal-Appell u rrid b'mod ċar li kellek uffiċjali tal-Gvern li għalihom ma ġietx Malta l-ewwel iżda l-interess tal-barranin. Ir-real deal fil-verità kien għal min ġiew suppost biex jinvesti l-flus għamel il-flusu u miegħu il-konklużjoni loġika ta' da kollu hi li għamlu l-flus nies oħra fil-Gvern. It-tnejn li għadda l-qorti qalet b'mod ċar li fid-deal li l-Gvern għamel ma' Vitals u Stewart kien hemm kollużjoni u allura il-Gvern ma jistax jibqa' jfarfar mir-responsabilità tiegħu. Sissa għaddew 6 ijiem u l-Gvern għadu qed jinħeba wara l-inkjesta maġisterjali li hemm pendenti. Filwaqt il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa għadu qed ikaxkar saqajh u għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront ta' dawk il-persuni involuti f'dan is-serq ta' miljuni minn ħalq il-poplu Malti.